Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 20 għanna l-Apostolu Pawlu li qed jindirizza lill-presbiteri peress li kien jaf li kienet l-aħħar darba li se jiltaqa' magħhom. Okay? Tajjeb insaqsu mela meta għandek apostolu li qiegħed ikellem lill-Knisja jew il-mexxija tal-Knisja għal aħħar darba x'jgħidilhom propjament hawnhekk. Atti 20 u se nibdew naqra minn vers 17. Acts 20 verse 17. U minn Miletus bat Efesus isejjaħ ix-xjuħ mhux il-pensjonanti ta' ġifieri, il-presbiteri, l-elders, ta' il-mexxejja, il-pastors tal-Knisja. U meta ġew għandu qalilhom intom tafu li sa mill-ewwel jum li ġejt fl-Asja kif kont magħkom f'kull żmien naqdi l-mulej bl-umiltà kollha u b'ħafna dmugħ u tiġrib li sibt ruħi fih minħabba n-nases tal-Lut. U kif ma żammejt xejn lura minn dak li seta' jkun ta' fejda jew ta' għajnuna għalikom, iżda urejtkom u għallimtkom fil-beraħ u minn dar għal dar, inxandar sew lill-Lut u kemm lill-Griegi l-indiema lejn Alla u fidi f'Sidna Ġesu Kristu. U issar, jien sejjer marbut fl-ispirtu għal Ġerusalem bla ma naf x'se jiġri li hemm. Ħlief li l-Ispirtu Santu jixidli f'kull belt billi jgħid li ktajjen u għali jistennewni. Iżda xejn minn dan ma jdejjaqni lanqas not ħajti għażiża għalija. Biex intemm mixjieti bil-ferħ u l-ministeru laħat minant Sidna Ġesu biex nagħti xhieda lill-Evanġelju tal-Grazzja tal-Alla. U issara, jiena naf li intom il-koll li fostkom jiena għaddejt inxandar is-saltna tal-Alla ma tarawx wiċċi iżjed. Għaliex niġdilkom illum li jien safi mid-demm tal-bnedmin kollha. Għax jien ma bqajtx lura li nxandrilkom il-fema kollha tal-Alla. Ħarsu lil konfuskom mela. U l-merħla kollha li fuq l-Ispiritu Santu għamilkom għassiesa biex tiraw il-Knisja tal-Alla li xtara b'demmu stess. Għax jien naf dan li wara tluq tiegħi il-pub ħorox jitlu fostkom li ma jaħfruwiex lill-merħla u kolmu fostkom stess iqumu xirġiel jitkellmu ħwejjeġ mawġa biex jiġbdu dix-xipli warajhom. Għalhekk kassu. U ftakru li għal 3 snin lejl u nar qatt ma għedejt inwissi bid-dmugħ f'għajnejja lil kulħadd. U issa ħuti nirħikom f'idejn Alla fil-kelma tal-grazzja tiegħu li tista' tibnikom u tagħtikom wirt mal-qaddisin kollha. Fidda jew deb jew il-biesi ta' ħadd ma xtaqt. Iva intom stess tafu li dawn l-idejn ħadmu għal ħtiġijiet tiegħi u għal dawk kollha li kienu miegħi. U rejtkom kollox kif waqt li titħabtu għandkom tgħinu lid-dgħajfin u tiftakru fi kliem il-Mulej Ġesu kif qal aħjar tagħti milli tirċievi. U meta qal dan għad qar kubtejħ u talab magħhom il-koll. U biki kbir bkew il-koll. U xteħtu fuqhom Pawlu ibisuh. Qalbhom sewda l-aktar għal kliem li qal li ma kienux sera u aktar wiċċu. U wasluh sal-ġifen. Pawlu kien jobbudu ħafna nies vera, jippersegwitaw u jippruvaw jqtluh, però kellu n-nies li jħobbuh ukoll. Alla li da waslilhom il-bxara tajba tas-salvazzjoni u għal dan nies illi prattikament kienu midjunin miegħu illi permess tiegħu daħlu fis-saltna tal-Alla. Dan il-diskors illi Pawlu
qal lill-mexxejja tal-Knisja ta' Efesu l-ewwel ħaġa li aċċennalhom kien il-fatt li hu kien jaqdi lil mulej bl-umiltà kollha. U naħseb vera, hemmhekk għandna ġabbra fil-qosor tal-Ministeru. Meta nitkellmu dwar Ministeru, qegħdin nitkellmu dwar qadi, dwar servizz. U rridu nfakru lil nfusna regolarment illi Ġesu appuntu sejħilna sabiex ikollna skop, ikollna sens ta' missjoni u naċċertaw ruħna dik il-missjoni qegħdin inwettquha minn ġurnata għall-oħra. Mhux nintilfu u kważi ninsew għal xiex u għalfejn qegħdin hawnhekk. Ma bażikament Ġesu qal li jekk hu id-dielja u allura aħna l-frijaj ħaġa waħda integrali fid-dielja illi niġbdu l-ħajja tad-dielja u ngħixu mid-dielja għalfejn biex nagħmlu ħafna frott. U biex il-frott tagħkom jibqa'. Biex kull ma titolbu l-missier jingħatalkom. Ġifieri Ġesu jridna nkunu dixxipli effettivi tiegħu. Dixxipli li aħna produttivi. Illi bil-mod tagħna u skont is-sejħa illi bija Alla sejħilna nassiguraw bil-qawwa tal-Ispiritu Santu illi attwalment qegħdin nipproduċu dan il-frott. Il-Kristjan huwa għaddej. Tiftakru l-enfasi tal-Iskrittura illi kemm il-darba li l-Kristjan tirreferi għalih bħala l-sir ta' Kristu. Ġifieri l-Kristjan mill-ewwel ġurnata mal-konverżjoni tiegħu jibda ibexbex f'moħħu u fil-kuxjenza tiegħu illi Alla salvani biskop. Alla jridni naqdih. Alla jridni li jiena inkun ta' servizz għalih. Kull Kristjan mistenni li jservi. Id-djufija fil-Knisja Evanġeliċi moderni hija li aħna inħallsu lil pastor jew lil nies inkarigati apposta biex jamministraw jew mexxu l-Knisja u aħna nieħdu sit fuq naħa wara u nosservaw u nikkritikaw dak li jkun qed jagħmel ħadd ieħor. Dik mhix is-sejħa tal-Kristjan. Is-sejħa tal-Kristjan huwa int żgħir jew kbir fil-pubbliku jew fil-privat Alla jippretendi minnek illi taqdih. Li taqdih. Ġesu naddaf il-kuxjenza tagħna appuntu biex naqdu l-Alla il-ħaj. Okay? U allura rridu nifhmu illi fil-merħla fil-Knisja, fost il-poplu tal-Alla, ma teżistix l-idea ta' pensjoni. Ma teżistix l-idea ta' irtirar illi nista' għamilt biżżejjed u ma għaddix niflaħ. Fis-saltna tal-mulej kull ċittadin huwa għaddej. Jekk insemmu pereżempju ċerti eroj tal-Bibja. Li semmu forsi darbtejn, imma il-ftit li jingħad dwarhom huwa l-ġmiel tiegħu. Anna il-profetessa meta twieled Ġesu u Marija ħaditu biex tippreżentah fit-tempju. Luqa jsemmi lil din Anna mara xwejħa 84 sena. Qattat il-parti l-kbira ta' ħajjita armla. Immaġinaw, min kien jagħti kasa din il-mara? X'popolarità kellha? X'effett kellha fuq is-soċjetà? Luqa jislita mill-fost il-ftit nies li kienu qegħdin fitxu il-faraġ għal Iżrael. Kienu qegħdin jistennew is-salvazzjoni tagħha. U Luqa jgħidilna illi din kienet armla 84 sena ma kienx titlaq mit-tempju iżda taqdi l-Alla tajdu li mara akka mara bil-kemm forsi tiflaħ timxi nimmaġina bil-bastun dak it-tikmix fuq wiċċa kif kienet taqdi l-Alla? Bis-sawm u t-talb. Wow! L-evalwazzjoni ta' Alla u l-evalwazzjoni tagħna huma totalment differenti. Aħna naħsbu li jridu naqduh l-Alla billi nagħmlu dawk il-mass meetings ta' evanġeliżmu fejn inkaxkru pajjiż sħiħ.
Is-sawm u t-talb. Fil-privat, fil-ruħa, f'relazzjoni malla, titlob għal pajjiża, titlob għal Iżrael, jgħidlek li qed tfittex kienet tfaħħal l-Alla u titkellem fuq u ma daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Qed titkellem dwar il-salvazzjoni għal kellu jibgħat. Tinkoraġġixxi lil ħaddieħor li Alla għad jibgħatilna l-fidwa. Dak huwa l-qadi. Għaddi umli kif qal l-Apostlu Pawlu kont għaddejt fostkom naqdi l-mulej bl-umiltà kollha. Mhux li qed niġbed id-dawl fuq innifsi. Imma sempliċement ngħaddi u nagħmel il-ġid. Il-mistoqsija primarja naħseb jiena kruċjali għalina dal-għodu allura tkun għaliex imis ninservi lill-mulej? Għaliex? Għaliex nistgħu b'mod għami jew b'mod ignorant nippruvaw nagħmlu xi ħaġa mingħajr ma aħna qegħdin nifhmu ma x'inhu l-iskop ta' kollu. Għandikom diversi raġunijiet, motivazzjonijiet ħansejħilhom, meta inti kollok motiv, jiġifieri qed tagħmel xi ħaġa x'għandek raġuni għalfejn tagħmilha. Mhux qed tagħmel xi ħaġa bla doġġ, imma għandek raġuni, u għandek raġuni valida, għandek raġuni soda. Għandek raġuni illi qiegħda timbuttak bħal dik il-molla, timbuttak il-qudiem biex inti taqdi u tibqa' taqdi minn matejja. Għaliex imis ninservi? L-ewwel ħaġa hija jiena għandi nservi motivat mill-ubbidjenza. Għax aħna nafu li Alla huwa missierna. U allura il-missier jippretendi jistħoqlu l-ubbidjenza u r-rispett ta' awliedu. Mosè infatti meta kellem lil poplu għall-aħħar darba ftit qabel miet fid-Deuteronomju 13 vers 4. Idea li jirrepetija u jerġa' jirrepetija u jerġa' jirrepetija qisu qatt mhu xeban biex ifakkar lil poplu antik talla. U fl-istessin qed jgħid liedna wkoll. Ġesu kwota mid-Deuteronomju aktar minn kull ktieb ieħor fit-Testament il-Qadim. Possibilment kien il-ktieb favorit tiegħu mid-Deuteronomju. L-kien joħta l-Ġesu ċertament joħta għalija dak-ktieb. Għawek qed jgħidilna imxu wara l-mulej Alla tagħkom Deuteronomju 13 vers 4. Imxu wara l-mulej Alla tagħkom u ibżgħu minnu, jiġifieri kull deċiżjoni ħanagħmilha fid-dawl tar-rieda tiegħu toġbu din jew le, ibżgħu minnu, ħarsu l-kmandamenti tiegħu u jsimgħu mill-leħnu u waqduh u żommu tajjeb miegħu. Mhux taqdih għal ftit u mbagħad jaqleb l-istaġun u tiġi xi ħaġa oħra. Żommu sħiħ miegħu b'lealtà kontinwa minn sena għal sena. Nibqgħu inservuh. L-idea sempliċi però bażika ħafna, bażika foundational din. Illi jien ħanservi lill-mulej għax irrid nobdieħ. U allura ma naffordjax illi għan nitwarrab mill-ġemp meta s-sovran u s-sultan tiegħi li huwa wkoll missier ta' smawiet qed isejjaħli biex naqdih. U qed isejjaħ biex naqdih ukoll fil-komunità mhux biss fis-soċjetà wiesa li fiha ngħixu, imma naqdih ukoll magħhuti f'solidarjetà fl-unità tal-ispirtu. Din l-ewwel ħaġa, iridu naqduh motivati mill-ubbidjenza. Imma wkoll motivati mill-gratitudni ġvera. Motivati mill-gratitudni, dik is-sens ta' ringrazzjament il-Alla. Meta aħna niftakru il-fatt Alla x'għamel, x'qiegħed jagħmel u x'wiegħed li għad jagħmel magħna. Għaliex l-istorja għadha nofsa magħduda, għad fadal wisq x'jiġi rivelata għalina. Meta marret is-Sultana ta' Xeba u żżur lil Salamun u Salamun beda jurija x'għandu fil-palazzi u d-deb u paguni u minn kollox. U għaltlu in-nofs ma ġiex rakkuntat lili x'għandek ta' ġmiel u ta' fama u ta' rikkezzi. U kif ukoll aħna. Alla diġà beda jberikna. Imma irid jagħtina wisq aktar.
Il-prova tal-imħabba tiegħu diġà hija manifestata. Meta konna għadna bidinbin Kristu miet għalina. U la darba Alla diġà tagħna id-don tiegħu li ma jistax jitfisser bil-kliem l-ibnu stess, ma jistax tagħna aħjar minn hekk, ma jistax tagħna aħjar minn hekk. Miegħu ċertament se tina b'xejn l-weġ kollha. Għalhekk Pawlu jgħid li kollox huwa tagħkom, sew Apollo jew Pawlu jew Kefa, jew żmien tissa, jew żmien li ġej, jew il-ħajja jew il-mewt kollox huwa tagħkom għax intom ta' Kristu u Kristu huwa tagħna. Alla diġà tagħna ħafna tagħna l-maħfra, tagħna l-fidwa, iġġustifikana, illiberana minn kull kundanna. Vera? Għandna l-ħajja eterna fi Kristu Ġesu ibnu. Diġà tagħna ħafna, għati tatina aktar. U allura il-qalb umana kif tista' ma tirrispondix? Bħalma qal l-Apostlu Ġwanni, aħna ħobbuh għax ħabna l-ewwel. Hemm dik ir-rispons, hemm dik il-reazzjoni spontanja. Il-bil-fors. Meta xi ħadd qed jarqek fil-mħabba u fil-ħina tiegħu, int ma tistax tibqa' l-istess, ma tistax tibqa' kajman. U allura iva motivat mill-gratitudni. Minn dak is-sens ta' ringrazzjament. Samuel il-profeta meta laqqa lin-nies, propjament meta għamlilhom sultan avolja Alla ma ħax pjaċir, imma għallu la jridu sultan, jridu jikkupjaw il-ġnus ta' madwarhom, għamilhom sultan. U għamilhom lil Sawl u dakinhar Samuel kellimhom diskors twil u jalaq billi jgħid bissibżaw mill-mulej. Bissibżaw mill-mulej, qed jgħidulhom ġifieri intom żbaljajtu, Alla jaħfrilkom. Imissa ibżaw mill-mulej u għaqduh fis-sewwa b'qalbkom kollha. Għaqduh skont il-verità li urjena. B'qalbkom kollha mhux blinkejja, mhux bħalli kieku ħana xi ħaġa le. B'qalbkom kollha. Għaliex araw kemm ħwejjeġ kbar għamlilkom. Samuel, qed ifakkar biex jgħidilna araw, ikkonsidraw, aħsbu ftit. Kemm ħwejjeġ kbar għamlilna u qed jgħid għall-fatt li ħariġhom mill-Eġittu ma baqgħux il-sira taħt Farun. Ma ħariġhom daħħalhom fl-art imwieda, eret il-ġnus pagani, tom l-art dwieli li id-djar li ma bnewx huma, tom wirt sħiħ. U issa Samuel qed jgħidilhom araw kemm ħwejjeġ kbar għamlilkom. Il-memorja hija il-gratitudni hija l-memorja tal-qalb. Meta jiena grat, jiena thankful. X'qed ngħid? Qed ngħid illi jiena niftakar Alla x'għamilli. U la darba li niftakar dik il-fatt li Alla berikni tant jiena rrid illi naqdih. U allura mhux peace. Mhuwiex toqol meta nikkonsidraw il-barkit spiritwali li bihom Alla għamilna Sinjuri fi Kristu Ġesu. Motivazzjoni qawwija oħra għalfejn għandi naqdih l-Alla. Rrid naqdih mill-ferħ. Mill-ferħ. Alla iddikjarana imbierka. Alla iddikjarana imbierka. Ġesu fil-bidu tal-plitka tiegħu fuq il-muntanja. Imberkin il-foqra fl-spiritu, imberkin il-manswet, imberkin dawk li huma safja, imberkin dawk li ġibu slim, imberkin dawk qed jiddeskrivi li jenna d-disċipli tiegħu. Aħna imberkin fis-sens li Alla milna sħaħ. Alla id-bissima tiegħu hija fuqna. U allura għamilna nies ferħanin, ifa. U allura b'dak is-sens ta' ferħ, l-Iskrittura tappellalna biex nersqu quddiem Alla. Biex naqduh bil-ferħ. Salm 100. Għajta ta' ferħ lil-mulej, intom nies kollha tal-art. Għaqdu lil-mulej bil-ferħ. Ejjew quddiemu bil-għana ferriħi. Għana mill-fom, għana jgħax mill-qalb, għana anke mill-lemejjel tiegħek. Għandek tkun int. Għandek tkun salm jew kanzunetta. Illi n-nies xi jarawk jisimgħu melodija mingħand Alla. Aħna ix-xogħol t'Alla, il-ħidma t'Alla. Aħna ix-xogħol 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 t'Alla
Wallu bir-raġun, għawek għat jgħidilna il-mulej bil-ferħ. Taħsbu intom li Alla irrid nies imdejqin miegħu illi ċerta fenna fjena negattività, il-ftit li ħanamluh għax imġelin? Le. Il-Kristjan matur, il-Kristjan li jaf il-pożizzjoni tiegħu x'inhi, jaraf jaqdi l-mulej bil-ferħ. Bħalma fl-aħħar mill-aħħar jekk għandek sultan u da sultan qiegħed fil-palazz irjali tiegħu u għandu n-nies impjegati miegħu għall-inqas dari. Dawk in-nies kellhom l-ewwel regola. L-ewwel regola hija din. Fil-preżenza tas-sultan ara ma tidirx mdejjaq. Ara ma tdendirx il-gaddum. Ara ma tagħtix impressjoni inti mnikket. Fil-preżenza tas-sultan għandek tkun ferħan. Tiftakru Nehemija meta kien impjegat bħala il-koppier tas-sultan Artaxerxes. U s-sultan darbanduna u għallu wiċċek arras tinsab ħosbien x'ġaralek. U Nehemija jgħid u dak il-ħin jiena bżajt. Is-sultan induna kien imnikket ovvjament maħabba li semma aħbarijiet ħżiena dwar Ġerusalemm kienet għadha mwaqqa u ħassa l-poplu tiegħu. Però Nehemija jgħid jiena bżajt. Għaliex? Għax seta jitlef mhux biss l-impjieg tiegħu, seta jitlef rasu wkoll. Dak huwa sempliċi sultan politiku ta' ftit snin. Aħna nservu lis-sultan etern. Is-sultan ta' dejjem. L-alfa u l-omega, il-ħalliq ta' kollox. Dak li qed iżommna għaddejjin minn ġurnata ma' kull nifs li niedu. U allura għandi naqdih bit-twejjaq? Le. Bil-ferħ. Hemm xi ħaġa ta' blaq tiżgarra f'dak il-Kristjan. Il-regolarment huwa imdejjaq. Le, il-iva jiġu jiem ta' vistu, ta' diżappunt, ta' frustrazzjoni. Bredmi bħat ieħor, imma bħala regola ġenerali, Alla jridna nkunu ferħanin. Il-ferħ huwa virtù. Il-ferħ huwa virtù bħalma l-imħabba u l-paċenzja u l-manswetudni u l-umiltà hija virtù l-Ispiritu jaħdmu fina. Meta naqdu l-mulej mhuwiex toqgħod huwa privileġġ. Huwa privileġġ. Salm 84 vers 10 jgħidilna għax jum wieħed fil-btieħi tiegħek huwa aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar inkun bewwieb. Assa ma bieb f'dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena. Dak għandi kull atteġġament tagħna. Li Alla daħħalni fix-xirka miegħu, daħħalni fis-saltna tiegħu u allura bħalma jitla Apostlu Pawlu. Is-saltna tal-Alla mhix kwistjoni ta' ikal u xorb, imma ta' ġustizzja, ferħ u sliem fl-Ispiritu Santu. Xi ħaġa li tiddistingwi għandha tiddistingwi kull Kristjan, kull Knisja hija din il-Knisja hija komunità ta' nies ferħanin, imbierka fi Kristu. U b'dak il-qawwa aħna lesti li naqduh lil-mulej. Però semgħu din issa. Naqduh mill-maħfra, mill-pożizzjoni li aħna ngawdu minn issa stess, mill-mument li aħna ikkonvertejna dorna lil Kristu għal ħnina tiegħu. U Ġesu qal dawk kollha li jiġu għandi jien ma kaċċihomx il-barra. U nafu issa u doqna illi l-mulej huwa twajjeb u ħanin magħna. Aħna nies maħfura. U dak ifisser illi Alla mhux tal mhuwiex kontra tagħna, Alla hu favorina. Meta konna għadna edewwa tiegħu Alla ħaħsib biex jiftaħ triq għal għandu. Meta Ġesu miet fuq is-salib il-portiera tat-tempju ċartet minn fuq s'isfel, issa għandna aċċess għandna dħul. Għaliex? Għax id-dnub tagħna Kristu samru mas-salib. It-tfixkil l-ostaklu li kien hemm bejna midinbin u Alla qaddis tneħħa. Kristu kisbinna l-maħfra. U bħal Iżajja meta ra lil Alla
viżjoni ta' Alla fit-tempju. Bis-serafini jgħidu kontinwament qaddis. U għal-mulej Alla tal-eżerċ. L-ismu tal-għat huwa mlija bil-Kroatija. U Iżajja realizza illi kellu xofteħ maħmuġin. U kien jammar fost nies b'xofteħ mnizza. U l-anġlu qabad imqas u ħa ġamra mill-artal u messa ma' xoftejn Iżajja. Għallu d-dnub tiegħek. Din messet ma' xoftejk, il-ħażen tiegħek jitneħħa u d-dnubek maħfur. Alla ried li dan Iżajja li diġà kien beda l-ministeru tiegħu, riedu jifhmu, jrid ifehmu ħaġa waħda. Iżajja int qed taqdini għax jien ħfirtlek. Ħafna nies jaħsbu li jiena ħanaqdi l-mulej, ħanobdih, ħanipprova nimxi fit-traqat tiegħu biex forsi nakkwista l-maħfar minn għandu. Il-kontra, jaħsra, il-kontra. Alla jibda biex jaħfrinna, jikkanċellanna d-dejn u allura bħal dak il-raġa fil-parabola. Meta kien maħfur, x'suppost għandek tagħmel, taħfer l-ħadd ieħor, tħenna l-ħadd ieħor, eċċetera, eċċetera. Dnubek huwa maħfur. Min din il-konvinzjoni allura aħna rridu naqdu mhux għax jekk ma naqdux inħossna ħati. Imma naqdi għax minix ħati, ma għadnix ħati. X'differenza x'vera. Forsi xut minna għadna nirraġunaw, imma ħaniprofa nagħmel xi ħaniprofa mitt idi għax ħaġa għax il-kuxjenza tiegħek le għall-kontra ħasra. Int maħfur. Alla laqak, Alla aċċettak. U allura dak u għandu jkun il-motiv biex inti titbeżżel, tkun produttiv għal-mulej. Aktar minn hekk. Idu naqduh motivati mill-umiltà. U jekk għandna mudell, jekk għandna eżempju klassiku ta' umiltà, kif naqdu? Inħarsu lejn Sidna Ġesu nnifsu, illi huwa il-kreatur ta' kollox, ġie fostna fl-umiljazzjoni. U sal-aħħar net ta' ħajtu, sal-lejlet il-passjoni tiegħu, insibuh jaħsel ir-riġlejn ta' 12 raġel illi ħadd mandenja minnhom jivvolontira biex jaħsel ir-riġlejn ta' sħabu u nnifsu. Ġesu neħħwejġu rabat xugaman ma' ġembejh, mela il-fliskatu bl-ilma u beda jaħslilhom riġlejhu. X'motivazzjoni qawwija meta nafu li s-sultan tagħna tbaxxa sal-qiegħnet biex jollina miegħu. U b'dak l-istess spiritu. Pawlu lill-Filippin qalilhom tħarsux biss l-interessi tagħkom, imma wkoll l-interessi ta' ħadd ieħor ħajkolkom fikom dan il-ħsieb li kienu wkoll fi Kristu Ġesu. X'jeħsibu? Il-ju l-ola li hu daqs Alla u ma jsirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla x'infatti hu daqs Alla. Frattant instab fostna bħala dulos, bħala nsir illi ma jfittix l-interessi tiegħu. Għadda jagħmel it-tajjeb, għadda jara kif jista' jaġevola, jgħin, jinkoraġġixxi, ifejjaq u finalment jikseb il-fidwa eterna tagħna. Kif għandi naqdi l-mulej? Bl-istess spiritu illi Ġesu qiegħda lilna. Lilna li maħna xejn ħlif trapp tal-art. Wara ħassilhom riġlejhom Ġesu qalilhom intom rajtu x'għamiltilkom. Mela bħalma jihristilkom ekku kol għandkom tagħmlu intom ma' xulxin għax intajtkom eżempju. Ħallejtilkom mudell. L-ola motivazzjoni ħallejt għall-aħħar. U naħseb jiena tafu x'inhi. Irrid naqdi l-mulej motivat mill-imħabba. Ma tistax titkellem dwar relazzjoni tagħna mal-Alla jekk ma tidħol xi darba oħra f'xi jew ieħor l-imħabba. Il-fatt illi aħna nemmnu f'Alla. Il-qajna l-Evanġelu tiegħu. Nafu li Kristu storikament miet fuq is-salib wara 3 ijiem kien irxuxtat fiżikament mill-mewt der il-disċipli tiegħu
Tajjeb Tom provi konvinċenti li huwa ħaj u qudiem għajnejhom stess tal-allura fis-smawiet. Din il-ġrajja aħna nemnuha għalkemm ma konniex hemmhekk, però għandna dokumentat xhieda affitabbli il-ħallewna bil-miktub sabiex bħalma Ġesu qal lil Tumas, inti rajtni x'ammint imma mberkin dawk li ma rawx madan kollu. Dak aħna. Illi din il-ġrajja, dan l-intervent Alla fil-ġrajja umana, aħna ħanejdu hekk labna l-imħatra ta' ħajjitna fuq dak li ġara. U persważi li huwa vera dak, huwa vera. Nemnuh issa. Inti tajt temmen. Kif taf li temmen? Għax bil-sinu kuħat jgħid li jrid. Il-fidi, meta tajt il-fidi, kif taħdem? Il-fidi taħdem permess tal-mħabba. Il-fidi tintwera, tinkixef. Meta l-bniedem ma jibqax ħares lejn nifsu, imma issa il-ftaħir tiegħu u l-glorja tiegħu siba fis-salib ta' Kristu. Pamma għal Apostolu Pawlu, ma jkun qatt li niftaħ ħlief fis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja jimsalba li jew jiena d-dinja, miġib ma għadniex jien issa kif ħanavvanza personalment, ħankabbar il-prestiġju tiegħi, il-fama tiegħi, il-popolar tiegħi, mhux dak l-interess tiegħi. L-interess tiegħi huwa illi Kristu jikber u jinnonqos. Għala Ġwanni il-Battista żmien ilu. U jeħtieġ jikber, jeħtieġ nonqos. Jekk ta' bil-ħajjina nemmen fi Kristu, tajjeb, nesprimi dil-fidi tiegħi bil-imħabba. Bil-imħabba. Galatin 5 vers 13. Pawlu jispjegana x'tip ta' mħabba u kif taħdem. Għax intom ħuti kontum sejħin għall-libertà. Okay? Aħna liberi. Aħna ġustifikati. M'għadniex taħt il-kundanna tal-liġi miksura. Aħna ħielsa. Jekk liben jagħmilkom ħelsin, intom tkunu ta' bilħaq ħelsin. Għandna l-libertà. Intom kontu nsejħin għall-libertà biss tinqdewx bil-libertà bħala okkażjoni għal-ġisem. Idu għadu attenti, il-libertà ma nabbużawx minna. Meta ngħidu Alla il-liberana ma jfissirx li nagħmel li rrid, ifisser li nagħmel li jritu. Dik hija l-vera libertà. Ifisser li jiena ngħid leali għan-nifsi u issa kapaċi ngħid leali lin-nifsi. U kapaċi ir-rieda tiegħi li Alla ħalaqni b'rieda ħielsa, dik ir-rieda mpoġġija fuq l-artal tas-sakrifiċċju. U ngħidlu l-mulej, issa r-rieda tiegħek li tot. Mhux aktar, mhux dak li rrid jien, ma dak li trid int. U allura tinqdewx bil-libertà bħala okkażjoni għal-ġisem, bħala skuża biex nissodisfa l-passjonijiet jew l-ambizzjonijiet tiegħi. Imma aktarx bl-imħabba aqdu lil xulxin. Qegħdin nitkellmu dwar għaddi lill-Alla. Kif naqdu lill-Alla? Sempliċi ħafna billi naqdu xulxin. Dak kollu li għamiltuh ma li żgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Hekk naqdu lill-Alla. Il-għaliex għalif modi, għallu għanfinit u m'għandux bżonn la l-karità u la s-sawm u la il-faċendi u la l-qaddijiet tagħna m'għandu bżonn xejn. La 10,000 baqra fil-muntanju ma tiegħi. Il-lut kien qegħdin jaħsbu li qegħdin jagħmlu l-pjaċir Alla qegħdin joffru l-sakrifiċċju fuq l-artal. L-art kollha hija tiegħi. L-art u l-milja tagħha hija tiegħi. Kif naqdu lill-Alla? Alla li huwa suffiċenti fih innifsu, li m'għandu bżonn xejn. Naqduh billi naqdu lil proxmu tagħna. Sempliċi. U dik se tkun il-fattur deċiżiv fil-ġudizzju. Illi determina minu ġenwin u minu fals. Minu ġenwin u fals. Dak kollu li għamiltuh ma li żar fost ħuti jekk huwa għajnuna l-morda, l-foqra, l-batuti, l-ħabsin, u xinu. Però tibda minn nista madwarek. Minn nista madwarek. U dejjem tiftaħ iċ-ċirku, il-barra. Hemm storja ta' wieħed missjonarju fl-Afrika, ma nafx kien ismu. Per dana f'intervista darba saqsew jogħġbok da x-xogħol meta marru iżuruh hemmhekk fl-Afrika f'dak il-faqar.
u f'dik il-miżerja. Saqsew jogħġbok da x-xogħol. Weġġibhom le. Le. Marti u jien ma jogħġobniex il-ħmieġ. Ma nidux pjaċir nitlu fl-arix billi noqogħdu attenti ma nirfsux ir-redus tal-mos. Imma allura ma nagħmlu xejn għal Kristu għax ma jogħġobniex. Toġobni jew ma toġobnix mhix il-kwistjoni. Għandna l-ordni biex inservu. Insomma, għandna l-ordni biex inservu u hekk qed nagħmlu. Għax imħabtu lejna iġġelna. Imħabtu l-imħabba ta' Kristu lejna iġġelna l-inservu. L-istess idea ċertament dal-missjonarju ħada mill-raġunament tal-Apostlu Pawlu fit-2 Korintin 5. Fejt li l-imħabba ta' Kristu, l-imħabba ta' Kristu lejna ġifieri. Trosna iġġelna nikkonkludu biex nemmlu dan. Il-jekk wieħed miet għal kulħadd, Kristu miet għal knisja sħiħa tiegħu. Mela kulħadd miet. Biex dawk u li miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux aktar għal nfushom. Dan huwa l-iskop tal-fidwa sħiħa tagħna. Kristu miet biex jagħmilna tiegħu biex ma ngħixux aktar għal nfusna. Aħna kif qal Luteru nittwieldu medmin homo insane curvatus bħal dak il-qanfut mibru fih innifsu, jidderessaħ biss id-dinja ċkejkna tiegħu. Dak huwa l-bniedem kif jiġi fid-dinja. U Alla jagħmilna nies li kapaċi nħarsu l-barra, li kapaċi nħobbu, bl-istess imħabba li ħabna hu. Kif għadna kull Kristjan huwa ammoni biex iservi, Alla forniena b'doni, abbiltajiet, kapaċitajiet differenti, xi ftit jew imma kollha kemm aħna rridu nservu. L-Ispiritu Santu jqassam skont kif jidhirlu iva l-abbiltajiet hemmhekk qegħdin. Pietru jgħid l-istess ħaġa. Jgħid illi skont id-don li kull wieħed irċieva għejnu jew aħjar il-kelma għaqdu lil xulxin bħala amministraturi tajba tal-grazzja tal-Alla li jieta ħafna xorta. Ġifieri Alla qed jgħid illi isma' intom amministraturi ħattwasslu l-grazzja tiegħi lil xulxin. Ħattwasslu l-grazzja tiegħi biex tibnu lil xulxin, issaħħu lil xulxin. Tqawwu lil xulxin fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Meta ngħidu taqdi, jiġifieri tfisser xogħol. Jekk inti beħsibek taqdi u tibqa' liebes pulit minha ma xxammar il-kmiem. Le, il-qadi ifisser xogħol. Il-fatt li qed tiġi hawnhekk regolarment. Naħseb jiena qed nikkonkludi li inti trid tkun trenjat. Tixtieq li tkun imħarreġ ħalli taqdi aħjar lil ħadd ieħor. U infatti Kristu jagħti l-Knisja tiegħu pastors, għalliema, katekisti, appuntu għalhekk. Għalhekk biex kull membru fil-Knisja ikun imħarreġ. Efesin 4:16 jgħidilna li dawn id-doni nagħtaw għat-trawim tal-qaddisin għax-xogħol tal-Ministeru, ħanitkellmu b'mati sempliċi, għax-xogħol tal-qadi. Il-qadi huwa xogħol għall-bini meta naqdu xulxin il-ġisem jikber. Nkunu aktar effettivi, nkunu kapaċi aktar illi nilħqu lin-nies ta' barra. Jekk aħna għadna dak it-tip ta' nies li jiena qed inħass lejn nnifsi, magħluq fiha nnifsi, fil-garżella tiegħi nnifsi. Li għad nibdew nirraġunaw illi madwana hemm parroċċa. Din parroċċa hija d-dinja. Mhux ir-raħal tiegħi. Mhux qarabati, id-dinja. Il-qadi mhux biss huwa xogħol qiebes. Huwa xogħol qiebes. Kolossin 1:29 Pawlu jgħid illi qal dan jien ukoll nitħabat il-fatt li kien qed ixandar il-Kristu, iwissil il-kull bniedem iltaqa' miegħu. Jgħallem lil kull bniedem bl-erf kollu biex nagħmlu lil kull bniedem perfett jew matur fi Kristu.
mhux jibqa' mtajja l-awlien ma jafx jemmen, ma jafx suppost qed jagħmel, imma jkun mibni fi sħiħ. Għal dan ukoll nitqabad skont il-qawwa ta' Alla li taħdem fiha bil-qawwa. Iva, il-Ministeru ifisser xogħol imma bl-enerġija li jagħtik Alla. U għalhekk kapaċi aħna naħdmu nisaru mingħajr ma naqtaw jiesna. U b'attitudni tajba. Illi fl-aħħar mill-aħħar dik l-attitudni tajba ssir l-għaxqa tagħna li naqdu, issir il-pjaċir tagħna li naqdu. Għax għalhekk Alla sejħilna. Ġesu qal l-ikel tiegħi żewwaħda meta tiekol, tieħu pjaċir tiddejjaq. Il-marit jiddejjaq jiekol. Il-bqija nibdew nħarsu għadhom il-11 nofs, ġidoqlof se naħmu n-niebax, nidu pjaċir nieklu, vera? Kolla kemm aħna nidu pjaċir nieklu. Il-fatt li tista' tpoġġi mal-mejda u x-xom dik ir-riħa tfuħ. Kont se tal-burger, taċċekkix l-orejnek tajba. Kulħadd l-ikel jagħtina pjaċir. Ġesu qal l-ikel tiegħi u għalli nagħmel ir-rieda ta' dak li batni u ntemm ix-xogħol tiegħu. Wow! Dixxib qed jgħidulu Malem cool, ġibnielek l-ikel mill-raħal, morna nxulek apposta. Ġesu mitluf fil-ħsieb il-fatti għadu kif tkellem ma' mara Samaritana, marret il-belt, tajt lill-irġiel li tqajt mal-Messija, sirt naf, ħallit il-qolla hemmhekk, marret timla l-mati ħallit. Insiet id-dinja tagħha, issa skoprit il-Kristu. Ġesu ferħan, jisab ferħan, għaliex? Kien jien u seta ma tax kasa l-mara, marret timla l-maħallija, reġgħet telqet lura. Ġesu beda konverzazzjoni magħha. Seka ma għarrafa li nnifsu. Dak wal qadi. Illi taqdi u terġa' taqdi u terġa' taqdi u terġa' taqdi. Tibda tieħu pjaċir taqdi. Xogħod minna għad irridu nippruvawa din. Għad irridu nippruvawa. Aħna ġu hawnhekk u ngħidu ġejna biex nagħtu qima lill-Alla. Ma bistax tagħti qima lill-Alla minn ma taqdih. U tippruvax taqdih qabel bħal Iżajja tkun rajtu fil-glorja tiegħu. Tozer, awtur tal-prima klassi, awtur Kristjan, jgħid xirka Alla twassal minnu fih għal ubbidjenza u opri tajba. Din hija sekwenza divina qatt ma tista' tkun riversjata. Li ġifieri l-ewwel xirka Alla tafu qed qimu tinsab fil-preżenza tiegħu, fil-preżenza glorjuża tiegħu. Imbagħad iva allura int waħdek ħatajt irrid immur, irrid naqdi. L-istess Tozer jgħid ħadd ma jista' jqim lil Alla fit-tul, fl-ispirtu u fil-verità qabel ma d-dmir għal servizz qaddis isir qawwi wisq biex tirreżistih. Jiena ferħan li xogħod minnkom taħdmu. U taħdmu għal-mulej u inventivi u taraw x'tagħmlu biex waslu l-messaġġ biex il-komunità evanġelika f'Malta tissaħħaħ u titqawwa. Ferħan ħafna. Xi wħud minnkom però għadhom lura, għadhom qegħdin kajmana, għadhom m'għandhomx dik il-viżjoni. Mhux kulħadd jinsab fl-istess dana. Jiena nemmen li Alla kapaċi illi bir-riħ tal-ispirtu tiegħu għandna jimmotivana. Alla tirrealizzaw li Alla qed jaħdem bil-volontiera. Tgħidli volontiera u l-sira. Għax li l-sir taħdem bil-fors. Imma żewwa waħda, Alla jrid is-servizz minn rajna. Mhux imġiel, mhux sfurzat. Iva bħala l-sir, imma bħala l-sir li tifraħ tagħmel ir-rieda tal-mgħallem tiegħek. Jekk jidher dan il-reklam fil-gazzetta fejn ikun hemm l-small adverts, neħtieġu u mbagħad jgħidlek x'jeħtieġ. Kif tirrispondi għalih? Volontiera għal servizz diffiċli fl-espressjoni lokali tas-Salt Natalla.
Ir-raġunijiet għala jservu għandhom ikunu ubbidjenza lejn Alla, gratitudni, ferħ, maħfra, umiltà u mħabba. Is-servizz rari se jkun glorjuż. It-tentazzjoni biex tirreżenja mill-post tas-servizz kultant se tkun qawwija. Il-volontira jridu jkunu fidili minkejja sjatwal, riżultati sikwit ċkejkna u possibilment ebda rikonoxximent jew prosit ħlief mingħand Alla fl-eternità. Dak huwa r-reklam. Huwa aktar minn reklam. Hija sejħa Alla. Hija sejħa Alla. Alla qed jgħidilna aqduni avolja ma tarawx riżultati. Avolja ħaddieħu ma jgħidilkomx prosit. Il għaliex ċertament tirċievu l-premju tagħkom meta nidru qudiem it-Tribunal ta' Kristu. Lut 6 jgħidilna Alla mhuwiex inġust biex jinsa x-xogħol tagħkom u l-ħidma tal-imħabba li urejtu għal-ismu bil-qadi li qdejtu u li għadkom taqdu lill-qaddisin. Sabiħa di. Alla taċċertana illi jaf x'qed tagħmel. Aktar minn hekk jaf għalfejn qed tagħmlu. U jixtieq jara li l-motivazzjoni tiegħek tkun mill-ubbidjenza leħ, mill-gratitudni, mill-ferħ, mill-imħabba. U ċertament hawn qed jgħidilna li Alla mhuwiex inġust. Alla jaf kemm qed taqdi u ċertament jagħtik il-premju illi jkun tiegħek. Fl-eternità però, fl-eternità. Amen.